Li Joseph Muscat jirriżenja m'għadux biżżejjed. Issa l-aġir ta' Muscat innifsu għandu jkun investigat. Sejħa mill-aktar ċara u qibsa mill-ġurnal Times of Malta fl-editorjal tiegħu bit-titlu Dan mhux pajjiż normali hekk kif fl-aħħar sigħat il-pajjiż kien meżżeż bl-aħbar li Keith Schembri minkejja l-aħħar żviluppi brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kien rilaxxat mill-pulizija. L-editorjali kompli li matul il-ġurnata sar magħruf li Muscat kien ilu jaf li Jorgen Fenech kien issuspettat ewlieni wara qtil ta' Daphne Caruana Galizia minn Mejju tas-sena li għaddiet u kien qed jingħata aġġornamenti kontinwi dwar il-każ. Keith Schembri kien preżenti f'uħud minn dawn il-laqgħat. Times of Malta jkompli li fil-waqt li huma l-qrati li għandhom jiddeċiedu jekk Keith Schembri kienx il-moħħ jew kompliċi wara qtil tal-ġurnalista, l-investigaturi kellhom biżżejjed raġunijiet li tal-inqas kien qed jostakola l-ġustizzja u li għadda messaġġi lil Jorgen Fenech tramite tabib li kien ħabib mat-tnejn. Minkejja dan u minkejja li l-investigaturi semgħu akkużi serji li għamel Fenech fil-konfront ta' Keith Schembri dwar każi oħra ta' korruzzjoni, dan ma fisser xejn għall-pulizija u Schembri kien rilaxxat. L-editorjali kompli li biex Schembri barra il-middleman mod immunità minn prosekuzzjoni u Jorgen Fenech miċħut il-maħfra kollox u lest biex l-imprenditur ikun l-uniku wieħed li ħallas ta' kollox bil-mass meeting il-ħadd fil-fgura bħala l-epilogu ta' din il-ġrajja kollha. Fid-dawl ta' dan kollu l-Prim Ministru kien involut f'investigazzjoni fil-konfront tal-aqwa ħabib tiegħu li lanqas biss waslet sal-qrati imma diġà ħelsitu. Muscat kien fuq quddiem f'investigazzjoni isu kienu l-Kummissarju tal-Pulizija u jirċievi briefings mis-servizzi tas-sigurtà dwar suspettat ewlieni filwaqt li jaħdem spalla ma' spalla ma' bniedem b'akkużi serji li hu l-vera moħħ wara qtil. Il-mistoqsijiet ikompli l-editorjal jiġu waħedhom. Min qed jipproteġi l-Prim Ministru? Qed jipproteġi lilu nnifsu? F'dawn iċ-ċirkostanzi li Muscat jirriżenja mhux biżżejjed iżda l-aġir tiegħu għandu jkun suġġett għall-investigazzjoni. L-editorjali tem li ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk u sejjaħ lil kull minnu irrabjat u fi stat ta' disperazzjoni għall-istat tal-biki li jinsab fih il-pajjiż biex il-ġimgħa filgħaxija jipprotesta fil-Belt Valletta.